tista' tgħid li biex nista' ngħaddi. Jew għax f'mument ta' rabja, jew għax biqżis, jew għal minn hekk għax wieħed jidra jgħidu il-kliem ħażin u kliem oxxen sar parti mid-dizzjonarju ta' ħafna minna l-Maltin. Il-ġen ta' traffiku fil-għodu, alkohol żejjed f'rażdak li jkun, ġlida tajba. Okkażjonijiet fejn kliem ħażin u oxxen ma jonqos. Forsi huma ftit dawk li jafu li kliem oxxen fil-pubbliku jista' jkun suġġett għal ċitazzjonijiet mill-pulizija. Fil-fatt, fl-ewwel 4 xhur ta' din is-sena l-Pulizija ħarġet 203 ċitazzjoni relatati ma' kliem oxxen fil-pubbliku. Dan ħareġ minn mistoqsija parlamentari li d-deputat Laburista Noel Farrugia għamel lill-Ministru Carmelo Mifsud Bonnici. Meta wieħed jinqabad mill-Pulizija jgħid kliem oxxen, jista' jeħel multa sa massimu ta' 58 euro jew detenzjoni sa massimu ta' xarejn. Jekk imbagħad il-kliem oxxen jinkludi wkoll id-da, jista' jkun hemm ukoll priġunerija ta' 3 xhur. In-numru ta' każijiet li jissemmew fil-Parlament ċertament ma jirriflettix kemm fil-verità jintqal kliem oxxen fil-pubbliku. Quddiem dawn il-penali dak li jkun forsi jaħsebha darba jew tnejn biex minflok iżhom ħalqu magħluq.